Fl-ewwel 8 xhur tas-sena 31 ruħ fosthom żewġ titrabi mardu bil-ħosba. Dan juri żieda meta mqabbel mas-sena l-oħra fejn ġew irrapportati 6 każijiet. F'kumment ma' One News, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, spjegat kif tul is-snin Malta kien irnexxielha telimina l-ħosba, iżda fl-aħħar sentejn ġiet innutata żieda fil-każijiet. Spjegat kif is-sena li għaddiet kien hemm 5 każijiet ta' ħosba li ġew minn barra filwaqt li każ ieħor ġie trasmess f'Malta. Il-Professur Gauci qalet li bħalma qed jiġri f'pajjiżi oħra Ewropej din is-sena nnotaw żieda fiċ-ċirkolazzjoni ta' dan il-virus fil-komunità. Dan juri li dawn l-adulti meta kienu huma tfal żgħar ma kinux ħadu t-tilqima. U dan jaqbel eżatt ma' dak li kien qed jiġri madwar 20 sena ilu fejn kien hemm l-isker minħabba t-tilqima tal-MMR li kienet assoċjata ma' studju fals li sar minn tabib Ingliż li kien għamel assoċjazzjoni bejn it-tilqima tal-ħosba u l-autiżmu. Però studju fuq studju wera li dan ma kien veru xejn. Hija qalet li żewġ każijiet ġodda kienu ta' trabi taħt is-sena li ma kinux imlaqma għax it-tilqima tingħata ta' 13-il xahar. Magħhom mardu bil-ħosba 5 titfal ta' bejn is-sena u 8 snin, 11 oħra li kellhom bejn is-16 u l-35 sena u 13 oħra adulti tal-fuq minn 35 sena. Il-Professur Gauci spjegat kif l-ewwel sintomi tal-ħosba huma denioli, għajnejn ħomor, sola u rax li jibda l-ewwel fis-saqaf tal-ħalq u jibqa' nieżel mal-ġisem kollu. Appellat biex kull min ikollu dawn is-sintomi jmur mill-ewwel għand it-tabib u biex it-tfal jingħataw it-tilqima tal-ħosba u biex dawk l-adulti li ma tlaqmux fi ċkunithom jitkellmu wkoll mat-tabib tagħhom. Aħna l-appell tagħna huwa li ejja nkomplu nlaqmu fit-tfal għandna coverage rate li huwa tajjeb ta' il fuq minn 95% li dan huwa tajjeb anka għal herd immunity biex dawk it-tfal li propju ma jistgħux jitlaqmu wkoll jiġu proteġuti minn dawk it-tfal li huma mlaqmin, ejja nkomplu nlaqmuhom l-itfal imma anke dawk il-kbar li meta kienu żgħar ma ħadux it-tilqima. Kellmu li tabib tagħkom ħalli hu jkun jista' jiċċekkja r-records tagħkom u tkun tista' tieħu żewġ dożi ta' tilqim biex hekk inti jkollok protezzjoni kontra l-ħosba. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.